Fl-2019 l-Awtorità l-Standards ta' ħarsien soċjali wettqet 81% tal-miżuri li kienu ppjanati li jsiru fl-istess sena. Fost l-oħrajn ħarġu għal konsultazzjoni pubblika u twettqu 10 settijiet ta' standards. Ingħataw 219 liċenzja, saru 990 ispezzjoni u tellaw 3 konferenzi nazzjonali. L-standards kollha li ġew ippubblikati saru b'avviż legali u magħhom ingħataw linji gwida lil kull min tas-servizz biex jiġi assigurat li l-messaġġ ta' kif iridu jintlaħqu l-standards ikun ċar. Is-sena l-oħra ġew ippubblikati standards relatati mal-adozzjoni mas-settur tad-diżabilità għas-servizzi residenzjali, dawk ta' respite u għaċ-ċentri ta' matul il-jum. Fl-istess waqt sar xogħol biex jiġu regolati s-servizzi relatati mal-abuż tal-alkoħol u sostanzi oħra permezz ta' standards. Il-maġġoranza tal-ispezzjonijiet saru fi djar residenzjali tal-anzjani u tal-persuni b'diżabilità. Segwew l-ispezzjonijiet l-olti tal-liċenzji u dawn ingħataw wara proċess rigorus li matulu saru numru ta' laqat u sessjonijiet ta' informazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat dan ir-rapport, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità l-Standards ta' ħarsien soċjali Matthew Vella qal li r-riżultati jagħtuh kuraġġ għal aktar ħidma għall-li ġej. Ilħaqna 81% tal-miżuri li kienu ppjanati. Bnejna standards ġodda, ħriġna liċenzji ġodda, kif ukoll rajna li naħdmu l-kol flimkien. Għaliex b'dan il-mod is-settur tal-ħarsien soċjali ser inkomplu naħdmu flimkien biex nilħqu servizzi ta' aktar kwalità. Il-Ministru għall-Familja Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li fl-aħħar xhur dawn l-standards għamlu differenza sinifikanti fl-oqsma tal-adozzjoni u l-fostering, id-diżabilità u d-dipendenza fuq id-droga. Nawgura mhux biss il-ħidma it-tajba li l-awtorità li diġà għamlet ħafna differenza fil-qasam, imma ovvjament inkomplu naħdmu aktar il-qoddim fi dialogu kontinwu u miftuħ mal dawk li huma l-stakeholders kollha fil-qasam soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.